Bdiet uffiċjalment is-sena ta' ħidma tal-Qrati tal-Ġustizzja ta' Malta, bidu li din is-sena ma setax jiġi ċċelebrat bl-istess mod b'diskursi formali f'awla tal-qorti minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Madankollu kif stqarr fil-messaġġ tiegħu il-Prim Imħallef Market Kuti xorta waħda ħass il-bżonn li dan il-jum ikun iċċelebrat b'qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Fil-qudiesa li għaliha kien hemm preżenti l-President ta' Malta Dr. George Vella, bosta avukati, membri tal-ġudikatura, l-amministrazzjoni tal-qrati u l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, l-Arċisqof Charles Scicluna tkellem dwar il-funzjoni importanti tal-ġudikatura biex iżżomm il-ġustizzja li tirrenja fis-soċjetà. Innota kif il-kuraġġ huwa don importanti fil-membri tal-ġudikatura, dan filwaqt li l-ġudikatura għandha tkun bilanċjata fil-mod ta' kif tinterpreta l-liġi. Meta inti tieqaf fuq l-ittra tal-liġi tapplika mingħajr ma tirraġuna, mingħajr epikejja, mingħajr prudenza, mingħajr qalb, minflok il-ġustizzja, kun qed tagħmel inġustizzja. U hekk ukoll l-estrem ieħor tal-għaxkezza. Fil-messaġġ tiegħu f'din l-okkażjoni għal ftuħ tas-sena forensi, il-Prim Imħallef Market Kuti li ilu biss ftit xhur fil-kariga stqarr li minħabba l-pandemija li laqtet lid-dinja u li fiha r-ritmu tax-xogħol kellu jżomm il-pass mal-esiġenzi tas-saħħa, illum ma jinsabx f'pożizzjoni li jista' jgħaddi ġudizzju dwar in-nuqqasijiet li hemm fis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna. Madankollu nnota kif dawn il-jiem sab li l-ġudikanti Maltin u l-amministrazzjoni tal-qorti lesti sabiex ikomplu jaħdmu bħilithom kollha anke f'dan iż-żmien. Dan filwaqt li nnota kif il-Kamra tal-Avukati wkoll ħadmet sabiex il-magna ġudizzjarja ma twaqqafx mir-ritmu tagħha. Il-Prim Imħallef wera wkoll ix-xewqa tiegħu li l-Gvern flimkien mal-Università ta' Malta jikkunsidraw li jirrevedu l-kors tal-liġi sabiex jinħoloq kors ieħor speċjalizzat għal min jixtieq jaħdem fil-qorti. Dan minħabba nuqqas ta' avukati li jaħdmu l-qorti li l-qudiem tista' twassal għal diffikultajiet fl-għażla tal-membri tal-ġudikatura.